#WashYourCyberHands dan huwa l-isem tal-kampanja internazzjonali tal-Interpol li fiha jieħdu sehem is-Cyber Security Malta flimkien mal-Korp tal-Pulizija Malti. Din il-kampanja qed toħloq kuxjenza dwar is-sigurtà diġitali dan hekk kif il-pandemija tal-coronavirus ġabet żieda ta' data, frodi online u aktar tfixkil fid-dinja virtwali. Il-kap tal-informazzjoni tal-Mita Efrem Borġ qal kif dan iż-żmien il-kampanji rrieda żdiedu fejn anke qed jintużaw riklami relatati mal-COVID-19 li jkunu qarrieqa. Aħna flimkien mal-Forzi tal-Ordni mas-Cybercrime Unit kif ukoll ma' nodes internazzjonali nikkollaboraw flimkien biex infasslu awareness campaign għal pubbliku ġenerali, però anka għas-settur privat, biex ikunu jistgħu jilqgħu u jkunu preparati għal dawn l-isfidi ta' cyber security. L-Ispettur Timothy Zammit qal li lan wara din il-kampanja jmur lil mill-COVID-19 u se tagħti informazzjoni biex tkun miġġielda l-kriminalità fuq l-internet. Id-dinja diġitali hija xi ħaġa li ma nistgħux naħarbu minnha. Kampanji bħal dawn għandhom effett fit-tul. L-iskop wara dil-kampanja mhux biss li naqsu l-kriminalità fil-preżent, imma li nkabru l-konfidenza tan-nies fl-użu tat-teknoloġija. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali spjega kif il-Gvern qed jinvesti ħafna biex iżomm lil kulħadd sigur, mhux biss minn perspettiva ta' saħħa iżda anke fuq livell diġitali. Għaldaqstant li bħala pajjiż għandna strateġija sabiex bekk nassiguraw cyber security tal-ogħla livell għal dawk il-persuni kollha li jkunu qegħdin jagħmlu użu mill-internet u anke mid-dinja diġitali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.